Fix-xhur li għaddew il-preferenza ta' akkomodazzjoni tat-turisti u l-Maltin li żaru l-Gżira Għawċija tefet ċertu pressjoni fuq il-lukandiera. Indikaturi tal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu ta' Għawdex urew kif iktar turisti għażlu li jorqdu f'akkomodazzjonijiet mhux kollettivi, jiġifieri farmhouses, f'bed and breakfast u appartamenti privati, milli f'lukandi guest houses u villaġġi turistiċi. Fil-fatt l-Assoċjazzjoni rrappurtat li dawk li jipprovdu l-akkomodazzjoni fil-qasam tas self-catering ikkonfermaw li kellhom iktar xogħol f'Mejju f'Ġunju ta' din is-sena meta mqabbel mal-istess xhur is-sena li għaddiet. Dawn it-tip ta' akkomodazzjonijiet flimkien jammontaw għal 72% tas-sodod fil-Gżira Għawċija, filwaqt li l-lukandi guest houses u villaġġi turistiċi jammontaw għal 28% biss. Il-kap eżekuttiv tal-Gozo Tourism Association, Joe Muscat, fisser kif meta l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jiġbor il-figuri tal-iljili li qattaw it-turisti f'Għawdex tingħata biss parti żgħira mis-sitwazzjoni turistika, kif l-istatistika turi biss is-sitwazzjoni tal-lukandi guest houses u villaġġi turistiċi. Muscat saħa li minkejja li n-numru tal-iljili li t-turisti qattaw fil-lukandi naqsu ma jfissirx illi naqsu t-turisti. Min numri li għanna Għawdex, is-sitwazzjoni mhix eżatt dak li qed turi fis-settur tal-lukandi, imma bqajna nżidu n-numri f'Għawdex, imma flok li qegħdin joqogħdu iktar fil-lukandi issa għandna wkoll tip ta' akkomodazzjoni oħra bħal mija il-B&B. Illi ġo fih ukoll dan qiegħed ikun f'kompetizzjoni diretta mal-lukandi u allura ovvjament inaqqar u jieħu minn dak li qabel kien jieħdu il-lukandi. Muscat stqar li tnaqqis fl-ammont ta' turisti li ffiċċew li jorqdu fil-lukandi inħasset l-iktar minħabba l-ammont rekord ta' kummerċi li kellhom fix-xhur xitwin. Aħna fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena, is-settur tal-lukandi ra żieda qawwija ta' growth illi aħna nsibuha double digit growth, jiġifieri mhux ta' 9% ma kienet iktar ta' 12 ta' 18%. U f'daqqa waħda fix-xahrejn tas-sajf li jibdew is-sajf inħossu dinha x-shift dinna it-taqliba sħiħa billi ikollu dan it-tnaqqis meta kellu 4 xhur li kien qiegħed jirreġistra żieda. Għaldaqstant l-awtorità appellat li jsir it-tibdil meħtieġ biex is-sidien tal-akkomodazzjonijiet individwali jibdew ikunu obbligati li jagħtu l-istatistiċi tal-kummerċ tagħhom biex hekk nifhmu aħjar is-sitwazzjoni turistika f'Għawdex.